Bajja tingħata titolu internazzjonali ta' Blue Flag wara li jintlaħqu 32 kriterja li jippromovu l-iżvilupp sostenibbli tal-bajjiet. Fost dawn il-kriterji hemm l-indaffa u l-kwalità tar-ramel u tal-ilma, l-aċċessibilità, l-edukazzjoni ambjentali u s-sigurtà. It-tnejn filgħodu fil-Bajja ta' San Gorg f'San Giljan pajjiżna ngħata 8 premijiet prestiġjużi mill-Blue Flag International. Dan għaliex 7 pajjiet f'Malta u oħra f'Għawdex għandhom kwalità superjuri. Dan għaliex 7 bajjiet f'Malta u bajji oħra f'Għawdex għandhom kwalità superjuri. Dawn jinkludu l-Bajja ta' Buġibba, tal-Awra, tal-Mellieħa, ta' Għajn Tuffiħa, Font ta' Dirf ta' Sliema, Paradise Bay, il-Bajja ta' San Gorg u r-Ramla l-Ħamra f'Għawdex. Paradise Bay hija l-ewwel bajja mexxija mill-privat li kisbet il-Blue Flag. Dawn il-premijiet ifissru li Malta tpoġġiet fuq il-mappa internazzjonali tal-bajjiet sostenibbli. Waqt ċerimonja tal-għoti tal-Blue Flag fil-Bajja ta' San Giljan, il-Ministru għat-Turiżmu Karmenu Vella semma l-importanza ta' dawn il-bajjiet tal-qasam tat-turiżmu f'pajjiżna. Żied jgħid li dawn il-premijiet huma r-riżultat tax-xogħol ta' numru ta' persuni li jieħdu ħsieb il-konservazzjoni naturali tal-bajjiet. Il-Ministru żied jgħid li lokandi li għandhom bajjiet privati għandhom jaħdmu l-koll sabiex il-bajja tagħhom bħal dik ta' Paradise Bay tikseb l-standard Blue Flag. Karmenu Vella qal li l-baħar għal pajjiżna huwa indispensabbli u bekk pajjiżna għandu juża l-baħar ta' madwaru sabiex ikabbar l-ekonomija. Dawn il-premijiet ingħataw fl-okkażjoni tal-Jum Marittimu Ewropew.